servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni Set, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna l-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nagħmlu llum it-tifkira ta' San Martin. San Martin twieled għal-ħabta tas-sena 316 f'dak il-post li huwa llum l-Ungerija. Kien minn ġenituri pagani u ta' 18-il sena tgħammet. Mbagħad kien anke soldat fl-Imperu Ruman wara mar Franza fejn kien jgħix f'monasteru hemmhekk taħt it-tmexxija ta' San Ilarju ta' Poitiers. Iktar tard ġorna saċerdot, mbagħad sar isqof ta' Tours, għalhekk San Martin ta' Tours fi Franza u kien eżempju ta' raj li verament iħobb il-poplu, jaħdem għall-formazzjoni tal-kleru u jgħin ħafna lill-foqra. Hemmhekk hija karatteristika speċjali wkoll ta' dan il-qaddis. Tolbu l-mulej bl-interċessjoni ta' San Martin biex ikollna dejjem f'qalbna din l-imħabba lejn il-foqra, lejn dawk li huma fil-bżonn u nfittxu li ngħinuhom b'kull mezz. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti triq li twassalna int il-missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna drobietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla l-isqof San Martin f'ħajtu u f'mewtu faħħar il-kobor tiegħek. Ġeddet fi qlubna l-ġubijiet tal-grazzja tiegħek biex l-ħajja lanqas il-mewt ma jaslu biex jifirduna minn imħabtek. Bibnek Ġesu Kristu Sida li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bidu tal-ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Titu. Jiena Pawlu, għaddej Alla u Apostlu ta' Ġesu Kristu biex immexxi l-maħturin Alla fil-fidi u nwassalhom għat-tarif tal-verità li twassal għat-tiba bit-tama tal-ħajja ta' dejjem. Alla li ma jikdibx wedilna sa minn qabel iż-żminijiet. U meta wasal il-waqt irrevelajilna bil-kelma tiegħu permezz tal-predikazzjoni li kienet fdata lili skont l-ordni Alla, is-Salvatur tagħna. Qiegħed nikteb lil Titu, ibni veru fil-fidi tagħna lkoll,
Lilu grazzja u slim minant Alla l-Missier u minant Kristu Ġesu is-Salvatur tagħna. Għalhekk jien ħallejtek fi Kreta biex tqassam kollox bl-ordni u biex taħdar presbiteri f'kull belt skont ma ordnajtlek. Kull min ikun maħtur m'għandu jkollu xejn x'wieħed jgħid fih. Ikun raġel ta' mara waħda u jkollu wlidu jemmnu bla ma ħadd jista' jixlihom bi bġiema żinja jew bla rażan. L-isqof bħala amministratur tal-Alla għandu jkun bniedem li ħadd ma jista' jgħid xejn fih. M'għandux ikun mimli bih innifsu jew ma jinkullax malajr, ma jkunx mogħti għax-xorb, ma jkunx ġellied jew rejb, imma jkun bniedem jilqa' l-barranin, iħobb it-tajjeb, meqjus, ġust, qaddis, irżin, bniedem li jżomm sħiħ mal-kelma ta' min jemminha biex ikun jista' jqawwi qalb l-oħrajn bid-dottrina sħiħa u jeleb lil min imeri. Il-kelma tal-mulej, nirroddu ħajr lill-Alla. Dan hu n-nissel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Flimkien, dan hu n-nissel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Tal-mulej il-art u kull ma fiha, id-dinja u kull ma jgħix fiha, għaxu fuq l-ibħra waqqafha u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda. Flimkien, dan hu n-nissel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Min jista' jitla fuq l-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdejh indaf u qalbu safja, min ma jtix ruħu għall-frwa. Flimkien, dan hu n-nissel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Dan ikollu barka minant il-mulej u l-ħlas ħaqqu minn Alla s-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nissel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Flimkien, dan hu n-nissel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Intom għandkom tiddu fid-dinja bħal kwiekeb u żommu sħiħ il-kelma tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu ma jistax ikun li ma jingħatawx skandli imma ħażin għalih min ikun ħtija tagħhom. Ikun aktar jaqbillu jekk jorbtulu ma' u ġebla ta' tħin u jitfgħuh il-baħar milli jagħti skandlu lil wieħed minn dawn ix-xkejknin. Għodu attenti. Jekk huk jaf xi dnub widbu u jekk jindem aħfirlu u jekk jonqsok 7 darbiet f'ġurnata u jdur lejk 7 darbiet u jgħidlek jisobbija, aħfirlu. L-apostli qalu lill-mulej kattar fina l-fidi u ġibhom il-mulej kieku kellkom fidi mqar daqs żerriegħa tal-mustarda, kontu tgħidu din is-siġra tat-tut inqala u mur tħawel fil-baħar u hi kienet tisma' minnkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ikun aktar jaqbillu jekk jorbtulu ma' u ġebla ta' tħin u jitfgħu fil-baħar. Dan huwa il-kliem li jgħid Ġesu llum fl-Evanġelju skont San Luqa meta qed jitkellem fuq min jagħti skandlu. U juża dan il-kliem kulurit biex jagħti dan il-messaġġ qawwi. Ġebla ta' tħin, ġebla kbira, toqba fin-nofs, jekk inti tagħmilha mon xi ħadd, u ovvju li dan mhux se jibqa' fil-wiċċ imma se jinżel fil-qiegħ tal-baħar, se jisparixxi. U għalhekk qed jgħid Ġesu aktar aħjar, ikun aħjar jekk bniedem jisparixxi milli jagħti skandlu lil wieħed minn dawn iċ-kejknin. Xi tfisser jagħti skandlu?
Skandlu hija kelma ġejja mill-Grik li tfisser ġebla li tfixklek fit-triq u għax titfixkel taqa'. Dan huwa l-iskandlu meta ikun hemm din it-tfixkil xi ħadd u minħabba f'hekk ma jibqax fit-triq tajba. U għalhekk Ġesu qed jgħidilna rridu noqogħdu attenti fil-ħajja tagħna li aħna ma nkunux ta' tfixkil għall-oħrajn. Li nfixkluhom fil-ħajja tagħhom ta' fidi, li nfixkluhom li minħabba fina ma jażlux dak li hu sewwa jażlu l-ħażin, irridu noqogħdu attenti. Hawn Ġesu jsemmi speċjalment dawn iċ-ċkejknin qed jgħid għat-tfal. Qed jgħid però wkoll għal kull min hu vulnerabbli illi minħabba f'hekk inkunu qegħdin infixklu il-ħajja tagħhom u nirrovinaw il-ħajja tagħhom. Irridu noqogħdu ħafna attenti mill-iskandlu. U speċjalment tinduna bil-ħsara ta' skandlu meta qisu issir xi ħaġa normali mbagħad. Hemm ikun nagħmel verament ħsara lin-nies lis-soċjetà, meta qisu jiġi xejn mhu xejn, kważi kważi tibda tiskanta dak li hu tajjeb flok dak li hu ħażin. Hemm fejn l-iskandlu ikun qed jagħmel ħsara lill-bniedem u lis-soċjetà meta taċċetta l-ħażin bħala xi ħaġa normali. Isu il-mod ta' kif tgħix. Ġesu jgħid ħaġa oħra llum fl-Evanġelju meta jitkellem fuq il-maħfra. L-ewwel jgħid jekk ħuk jaf xi dnub widbu. Mela qed jgħid importanti l-korrezzjoni fraterna magħmula b'imħabba. Importanti. Mhux tgħid ħallih jagħmelu u ddawwer wiċċek in-naħa l-oħra jew tagħlaq għajnek biex ma tarax. Jekk tara l-ħażin importanti li tgħin il-persuna biex ma jibqax fil-ħażin. Ma mbagħad jgħid ukoll fuq il-maħfra. U jgħid jekk jew 7 darbiet f'ġurnata u jitolbok maħfra aħfirlu. Meta jgħid 7 darbiet jiġifieri aħna għandna naħfru dejjem. Ma xi tfisser li taħfer. Din kultant ikun hemm min ma jifhimix. Inti taħfer ma jfissirx li ma tħoss. Jekk inti xi ħadd tagħmellek azzjoni ħażina, tħoss u kultant tibqa' tħoss. U jekk iġik il-ħsieb u l-memorja ta' dak li għamillek, tibqa' tħoss anke jekk tara ħaddej fit-triq. Ma jfissirx li ma ħfirx għax il-maħfra hija deċiżjoni li inti tagħżel li taħfer. Kultant minkejja dak li tħoss xorta tagħżel li taħfer. Jiġifieri li tagħmel il-ġid lil min jagħmellek id-deni, li titlob għal min jagħmellek id-deni, li ma tridx ħsara lil min jagħmellek id-deni. Ma din hija għażla mhux għax tħoss u ma tħoss kultant, tibqa' tħoss imma qed tagħżel illi minkejja dak li tħoss inti taħfer. Maħfra ma tfissirx però li inti tħalli għaddej dak li hu ħażin, l-abbuż, l-inġustizzji, ma jfissirx hekk. U għalhekk irridu norbtu anke ma dak li qed jgħid Ġesu fuq l-iskandlu. Il-maħfra ma tfissirx li inti taċċetta dak li hu ħażin isu ma sarx u tħalli l-abbuż jibqa' għaddej. Ħansemmi eżempju. Il-vittmi ta' violenza domestika. Li taħfer ma jfissirx li inti tibqa'
f'dik is-sitwazzjoni ta' abbuż, tibqa' vittma, tibqa' tissawwat. Inti għandek tagħmel minn kollox, tieħu l-passi neċessarji biex toħroġ mis-sitwazzjoni ta' abbuż u ssib l-għajnuna, tfittex l-għajnuna biex toħroġ mis-sitwazzjoni ta' abbuż. Il-maħfra tfisser li inti ma tridx id-deni lil min għamillek id-deni, imma li inti tieħu l-passi u ma tħallihx jagħmel l-abbuż. Hemmhekk inti qed tagħmel dan għax tixtieqlu l-ġid lilu wkoll biex ma jkomplix jagħmel il-ħaddieħor vittma. Din hija l-maħfra li għallimna Ġesu. Hawnhekk l-apostli jgħidlu tal-boħra fl-Evanġelju llum meta li Ġesu jgħidulu kattar fina l-fidi. Kemm hija talba sabiħa din, kemm hija talba li għandna nagħmluha, nirrepetuha ħafna ta' spiss f'ħajjitna. Għaliex il-fidi tfisser li aħna nintelqu b'fiduċja fil-kelma ta' Alla. Nemnu li hu jagħtina dak li huwa ta' ġid għalina, li hu jaf l-aħjar. Din il-fidi. Mhux għax ma jkunx hemm kultant mumenti oskuri, mumenti ta' dlam, imma li aħna nagħmluha din it-talba kattar mulej fina l-fidi, ħalli nintelqu fidejk, fiduċja bla tarf, illa li inti tħobbna u dejjem tagħtina dak li huwa ta' ġid għalina. Ejjew nitolbu l-mulej llum biex ikattar fina l-fidi, biex jgħinna ħalli qatt ma nkunu ta' tfixkil ta' skandlu għal ħaddieħor u biex jagħtina spirtu ta' mħabba, ta' kompassjoni, ta' maħfra, kif għallimna hu u kif urina hu bil-ħajja tiegħu. Issa nresqu tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek, jiena biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fit-tifkira ta' San Martin illum nitolbuk mulej li aħna jkollna imħabba speċjali għal foqra għal dawk li huma fil-bżonn u ngħinuhom fi ħtiġijiet tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal Papa Franġisku, nitolbuk ukoll għall-Arċisqof tagħna biex inti tbierku, tħarsu, tagħtih l-għajnuna kollha li jeħtieġ f'ħajtu u fil-missjoni tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, tant pajjiżi li qegħdin ibatu konflitti u ġlied, għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal murda kollha fi djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li għandhom bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommnu dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Qaddes mulej dawn l-offerti li bil-ferħ ta' qalbna qegħdin nagħmlulek illum f'Ġeħ San Martin u għatina li permezz tagħhom nibqgħu dejjem mixja fit-triq tajba, sew fil-għena u sew fit-tiġrib. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ li knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Martin int tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' t-talb li għamillek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha ntennulek ninu ta' tifħir u ngħidu bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam. Tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn hemm ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatenina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza Malla Marija ma' San Giusepp, mal-Apostli ma' San Martin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la taħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni.
Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħid nubit tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bis-sagrament tal-għaqda, għamel li rida tagħna tkun dejjem marbuta ma' tiegħek, biex kif San Martin ingħata lilek bruħu ġismu, hekk aħna jkollna l-ġieħ li nkunu tassew għaddejja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru mnejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajl lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet.
Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fiħdan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna il-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Illum stani napprezzaw ix-xogħol imprezzabbli li tagħmel Fondazzjoni SEF u fil-waqt li qegħdin fuq l-adba tal-ġublew tat-tama. Inħoss li rebranding u x-xogħol li qed jagħmlu u li joħolm li jagħmlu fil-żmien li ġej Fondazzjoni SEF qed jagħti tama, qed jagħti sinjal konkret ta' tama lil tant persuni li se jkollhom bżonn jew qed ikollhom bżonn jużaw is-servizzi tagħhom. Fl-isem tal-Missin, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu, Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ħlesenna waqaf magħna glorja l-Missin li benu l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għaliki smat talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dubitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Konsidraw l-ewwel misteru minn tal-ferħ, meta l-Anġel Gabriel ħabbar sitna Marija u qal kellha tkun omm Alla. Missirna li inti fis-sema titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, affrinna dnubitna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mal-ejmiek me kent fost n-nisa birek il-frott għal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mal-ejmiek me kent fost n-nisa birek il-frott għal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mal-ejmiek me kent fost n-nisa birek il-frott għal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mal-ejmiek me kent fost n-nisa birek il-frott għal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mal-ejmiek me kent fost n-nisa birek il-frott għal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mal-ejmiek me kent fost n-nisa birek il-frott għal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mal-ejmiek me kent fost n-nisa birek il-frott għal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mal-ejmiek me kent fost n-nisa birek il-frott għal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mal-ejmiek me kent fost n-nisa birek il-frott għal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mal-ejmiek me kent fost n-nisa birek il-frott għal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għaliki jismat talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dubitna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. It-tieni misteru minn tal-ferħ meta sitna Marija marret iżur il-qariba tagħha Santa Eliżabetta. Missirna li inti fis-sema titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema da fl-ard.
ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dnubitna bħalma nafru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżżeħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja l-Missier li benu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jisma talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrin la dubitna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-semawiti ta' desismet iġi saltnatek ikulli tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dnubitna bħalma nafru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżżeħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja l-Missier li benu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jisma talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna dubitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru minn tal-ferħ, meta Marija u San Ġusepp
hekk prezentaw lil Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubitna, bħalma nafru lil-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija mal-ejmijak, me kent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija mal-ejmijak, me kent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija mal-ejmijak, me kent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija mal-ejmijak, me kent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija mal-ejmijak, me kent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija mal-ejmijak, me kent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija mal-ejmijak, me kent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija mal-ejmijak, me kent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija mal-ejmijak, me kent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija mal-ejmijak, me kent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, ammen. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma tal-tana, dak li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna dubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn taħnina tiegħek. Il-ħames misteru minn tal-fer, meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu fit-tempju u għala 3 jiem sabuħ jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekk fl-ard. Ħobża ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubitna bħalma nafru lil-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija mal-ejmijak, me kent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija mal-ejmijak, me kent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija mal-ejmijak, me kent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija mal-ejmijak, me kent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija mal-ejmijak, me kent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija mal-ejmijak, me kent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija mal-ejmijak, me kent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija mal-ejmijak, me kent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija mal-ejmijak, me kent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija mal-ejmijak, me kent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, ammen. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma tal-tana, dak li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna.
O Ġesu tiegħi jaffrin la dobitna, ħarisna min-nar tal-infern. Ħul ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Slima lik sultana, om tal-ħnina, ħajjaħlewa u ta' matana. Slima lik lilek inajtu, għaliex aħna t-turufnati u li tefa. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tieku tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil ġesum frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa, missirna li inti fis-smewti ta' desismet jiġi saltnatik ikulli tritint kif is-semek da fl-ard. Ħobżna da kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina. U la daħanix fit tiġrib iż-żeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mulej miegħek, ma kent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Għall-erbeħ ta' purgatorju, għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missiera eternalla. Henna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazzom Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om il-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li żiet safja. Itlob għalina. Om li żiet nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mtella mingħajr l-ebda teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Għafrina nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sa Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti li inti l-aqwa fost il-tajja tal-anġli. Idfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern l-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra illi jiġġerrew fid-dinja għal telfin tal-irwieħ
Amen. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miek Kristu trawem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missiera għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għatina waqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalletilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li semmem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek kbirhom Talla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorius tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.